Nieħdu bejla u bħal ċipru. Għaliex għandna nbidlu d-direzzjoni? Aħna maħniex in-jara. Jien Joseph Muscat iwetta l-wedid firħa kollha, ipoġġi l-pożizzjoni finanzjarja tagħna iddaħħalna f'ħajt. Iddaħħalna f'ħajt. Jekk Joseph Muscat isegwi l-parir tiegħu stess mhux tiegħi. Pajjiżi oħra li bidlu d-direzzjoni, il-Portugal, Spanja, Grexxja. U nieħdu bejla bħal Ċipru. Ċipru baqgħu deħlin gas dawn. It's a great pleasure, I must say, to be speaking in Malta. Il-maġġoranza tal-familji sejfran kawsa 30% mill-kontijiet tad-dawl. Which is an oasis of calm, stability and economic strength. 80 kumpanija joffru apprentistat lil 700 żuħu żażuha. 4 miljun euro fil-proġett Child Care Centers bl-aħlas. Ħoluq stabilità fil-pajjiż billi fissa t-tariffi tal-fuels. Fir-reviżjoni tar-rating tagħha ta' pajjiżna l-Aġenzija tal-Kreditu Fitch ikklassifikat lil Malta fil-kategorija A bi prospetti stabli. Il-Kummissjoni Ewropea f'rapport dwar l-ekonomija Maltija qalet li l-ekonomija Maltija se tkompli tikber b'ritmu b'saħħtu minħabba żieda fil-konsum domestiku u anke minħabba proġetti kbar ta' investiment. Fl-24 ta' Mejju ivvota lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew.